Is-Segretarju Parlamentari Franco Merċiqa jammetti li għadu jara l-pazjenti minkejja li nħatar f'kariga ministerjali mill-Prim Ministru Joseph Muscat. F'kummenti li tal il-ġurnal The Times wara dan l-istazzjon żvela kif Merċiqa għadu qed jieħu l-appuntamenti fi Klinika Fawdex, is-Segretarju Parlamentari qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat taħ permess li għatta numru limitat ta' sigħat fil-ġimgħa biex ikompli jagħmel l-operazzjonijiet fil-privat u jitħallas ta' dan ix-xogħol. Dan kollu jmur kontra l-kodiċi ta' etika ta' ministri u segretarji parlamentari li stipula b'mod ċar li ma jistax ikomplu bil-prattika professjonali tagħhom wara li jkunu ħadu l-ġurament ta' ħatra bħala membri tal-Gvern. Imma Franco Merċiqa ġustifika l-azzjoni tiegħu għaliex skontu hu l-uniku kirurgu speċjalizzat f'ċertu tipi ta' operazzjonijiet fuq l-għajnejn. Anke il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia li wkoll kien identifikat minn dan l-istazzjon li kien qed ikompli bil-professjoni medika tiegħu iddefenda l-azzjoni ta' Franco Merċiqa tant li ddeskrivih bħala il-king tal-operazzjonijiet. Dr. Merċiqa jien għalija huwa il-king ta' ċertu operazzjonijiet, ir-re ta' ċertu operazzjonijiet qegħdin fidejn Dr. Merċiqa. Iżda meta mistoqsi minn dan l-istazzjon, Mr. Thomas Fenech, iċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Oftalmoloġija fl-Isptar Mater Dei, qal li t-tip ta' operazzjonijiet li semmew fir-rapport isiru minn diversi konsulenti fid-Dipartiment tal-Oftalmoloġija. Tantu hekk li dawn it-tip ta' proċeduri ilhom isiru minn speċjalisti differenti f'Malta mill-aħħar ta' snin 70. Fattu li dan mhux il-każ, verament anterior segment surgery tinvolvi operazzjonijiet bħal huma katarretti, glaukoma, squint surgery u daw jagħmluha consultants kollha li jaħdmu Mater Dei. As regards il-corneal surgery, corneal transplant surgery, vera li Mr. Merċiqa jagħmel corneal grafts, imma il-fattu l-unika operazzjoni jagħmel fil-kornea hija full thickness corneal transplant. Di tip ta' operazzjoni la ssir minn late 1970s kienet bdietaw Malta minn Dr. Richard Sola Alla jaħfirlu u meta jinġejt minn barra bdejt nagħmilhom jien ukoll għax kont ittrejnjat barra biex nagħmilhom. Dr. Jana għadu jagħmilhom sa ġurnata tal-lum u jiena infatti dal-aħħar peress Mr. Merċiqa mhux qiegħed bdejt nerġa' nagħmilhom. Jiena meta kien ġi lura Mr. Merċiqa minn barra wara t-training tiegħu, kont bdejt ngħaddi l-pazjenti tiegħi għandu. Mr. Fenech li tiserraħ ras il-pazjenti li s-servizz Mater Dei jibqa' jingħata kif inhu minkejja li issa Franco Merċiqa għandu kariga politika. Importanti li l-pazjenti f'Malta jkunu jafu li s-servizz jista' jibqa' għaddej. Jekk jibqa' jaħdem Mr. Merċiqa jew le. Ġifi mhux se jaqaf is-servizz, kull ma konna qed nofru qabel nistgħu nibqgħu nofruh f'Mater Dei. Mistoqsi wkoll dwar ix-xogħol ta' kirurġija kosmetika li jsir minn Franco Merċiqa fi sptar privat, Mr. Fenech qal li anki hawnhekk Franco Merċiqa mhux l-uniku konsulent li jagħmel dan it-tip ta' xogħol. Jiena naf bħala fatt li hemm consultant ieħor, hemm tabib ieħor jismu Mr. Ivan Vella u da ilu jagħmel dat tip ta' surgeries for the last 15 years. Infatti Mr. Vella kien l-ewwel persuna biex jagħmel l-Excimer laser corrective surgery. Dwar dan il-każ it-Times kienet bagħtet numru ta' mistoqsijiet lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru jekk kienx hemm membri oħra tal-Kabinett li nataw l-istess permess minn Joseph Muscat li qed jingħata lil Franco Merċiqa. Il-Prim Ministru jwieġeb li Merċiqa hu l-uniku membru tal-Kabinett li jingħata dan il-permess. Dan l-istazzjon kien diġà identifika l-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia li wkoll kien baqa' għaddej bil-prattika tal-professjoni tiegħu biksur tal-kodiċi ta' etika. Ftit wara li sar Prim Ministru, Joseph Muscat iddikjara li l-kodiċi tal-etika li tfassal fl-1994 għandu jiġi rivedut biex jirrifletti r-realtajiet tal-lum, imma ma qalx kif. Sissa, sakemm isir dan it-tibdil, jekk isir, għadu jgħott il-kodiċi ta' etika eżistenti.